Min Toronto jiena Fede Fenek nagħtikom meħba u nisidinkom għal programm ieħor Awguri mill-Kanada. Dan il-programm inwaslilkom tislijiet, intervisti u wkoll informazzjoni u ċelebrazzjonijiet illi l-Maltin u Għawxin kemm fil-Kanada kemm ukoll fl-Istati Uniti tal-Amerika niċċelebraw. Min Toronto jiena Fede Fenek nagħtikom meħba u nistidinkom għal programm ieħor Awguri mill-Kanada. Din il-ġimgħa hawn viżitatur li għadu ġej minn Sydney l-Awstralja u dan jismu Lawrence Dimek. Hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil rappreżentant tal-Bank of Valletta, is-Sor Emmanuel Ciappara, illi għoġbu resqilna dan is-Sinjur għalina l-intervista. L-ewwel nett, Sur Dimek, nifraħlek illi qed iżżur il-Belt ta' Toronto. U koll nirringrazzjak illi oġbok illi tilqa l-istadina tiegħi għalina l-intervista u koll nittama illi l-qada tiegħek hawnhekk f'Toronto tkun ta' divertiment. Għajdilna xi ħaġa fuq il-karriera tiegħek. Well, jiena llum ninsapertirat għamilt żmien Konsul Ġenerali ta' Malta fl-Awstralja, għamilt 11 sena, għamilt xi żmien ukoll qasir madwar sentejn naħdem mal-Bank of Valletta u kelli karriera twila mal-Gvern Federali Awstraljan. Bażikament jiena ġurnalist, jiġifieri iktar ngħid li jiena ġurnalist minn xi affarijiet oħra. Emigrat xi 54 sena l-Awstralja, mhux continuously għax għamilt xi żmien Malta u mill-Ħamrun jiena twitt il-Ħamrun. Inti involut f'xi każin? Involut ħafna. Kont wieħed mill-fundaturi tal-Melita Eagles li huwa klabb kbir l-Awstralja. Imdaħħal kważi fil-komunità sewwa, ġifieri qiegħed Vice President tal-Salesians Old Boys, President tal-Maltese Welfare u qiegħed ukoll Vice President tal-Maltese Community Council ta' New South Wales. Ġifieri għadni attiv ħafna fil-komunità. Għandkom ħafna kazini tal-Maltin u Għawxin f'Sydney? Well, kazini hekk qed nitkellmu biss fuq New South Wales, l-istat li ġejt minnu jiena. Għandna forsi ma nafx, forsi imma għandna forsi daqs 13 l-assoċjazzjoni li huma aktiv. Għax imbagħad għandek oħrajn tal-festi u imma aktiv imbagħad għandna l-Maltese Community Council li qatt soċjetajiet flimkien. Komunità attivisma, ġifieri attivi ħafna, nagħmlu ħafna attivitajiet mhux biss soċjali, iżda kulturali u sportivi għal Maltin tal-Awstralja. Aħna komunità li llum qed tixjieħ, assolutament naħseb bħal Kanada u postijiet oħra. Din il-kelma li qed tgħid smajtha minn kull imkien. Il-problema li għandna quddiemna d-moment hija kif sa inrawmu kif sa ninteressaw lill-komunità l-ġdida tfal tagħna biex ikomplu fejn bdejna aħna. Mhux xi ħaġa faċli, mhux xi ħaġa faċli li għamil xi ħaġa li kulħadd jitkellem fuqha imma qatt ma m'għandniex dik is-soluzzjoni li rridu. Meta kont Melbourne mod inżur każini tal-Maltin. Kemm tal-għana, kemm ukoll tal-boċċi, il-għaliex jiddilettaw ħafna kemm bil-boċċi, kemm ukoll bl-għana. Issa, hemmhekk Sydney għandkom l-istess każini?
Iva, għanna lana, Sydney u klab tal-bocċi, għanna kull kwalità ta' li soċjali Maltin, għanna bħal Melbourne klab kbar, bħal La Valette Social Center, Hamrun Klab u sintend il-Mellit Eagles li huma wieħed mill-ikbar football clubs li hemm Sydney. U barra li kif għadt li komunitajiet oħra li forsi huma iżgħar u dawk il-komunitajiet li jiċċelebraw il-festi tal-villaġġi ngħidulhom jiena, tal-hemm ħafna minnhom San Gaetano. Mela wkoll tiċċelebraw ħafna festi. Għandkom il-banda wkoll? Għandna banda, Sydney għandna waħda. Għandna waħda l-Queen of Peace, Maltese Band, ħajjar, insomma, f'istati oħra miktar minn waħda, ma Sydney għandna waħda, banda tajba ħafna. Però l-iktar messaġġ li nixtieq ngħaddi lill-komunitajiet, speċjalment il-komunitajiet ta' hawnhekk, fejn hemm il-Maltin ta' barra. Li rrid nagħmel appell biex nirriservaw biex l-istorja tal-immigrazzjoni. Ta' issib li ħafna min-nies ma jiftakrux l-immigrazzjoni. Importantissima li nagħmlu attentat kbir, attentat qawwi biex nirrekordjaw u nirriservaw l-istorja tal-immigrazzjoni minn Malta lejn il-Kanada, lejn l-Awstralja, lejn kull fejn marru l-immigranti. Nixtieq ukoll li anki l-Maltin tal-Kanada biex jagħmlu sforz biex nippruvaw indaħlu l-istorja tal-immigrazzjoni fil-kurrikulum tal-edukazzjoni Maltija biex ikonna ukoll mużew tal-immigrazzjoni Malta li għadna m'għandniex. Ħalli il-ġenerazzjoni li ġejjin ma jinsewx l-isforzi kbar li għamlu l-Maltin li telqu Malta għal-pajjiż ta' barra. Dina importanti ħafna għax inkella se jiġri li l-immigrazzjoni kif nafu aħna fil-50ijiet u fis-60ijiet sa tintesa kompletament. Għalhekk ukoll kien hawn il-mejjet George Bonavia li kien qed ifittex dokumentari fuq l-immigranti Maltin u Għawċin fil-Kanada. U issa għaw il-professur John Portelli flimkien ma' Richard Combo illi kienu qegħdin jibnu dokumenti sabiex jiddestwaraw l-immigrazzjoni Maltija u Għawċija ġewwa l-Kanada. Dejjem nibqgħu niftakru kif għadna dejjem li sforzi kbar li għamlu l-immigranti li telqu. Aħna ħafna minn Malta jaħsbu li tlaqna għall-Kanada, tlaqna l-Awstralja kienet xi xalata. Menti minnu ma kien xalata xej. U barra minn dan, irridu nfakru wkoll il-kontribuzzjoni kbira li l-emigranti Maltin taw l-ekonomija ta' Malta fi żmien meta Malta kellha bżonn. X'irid ngħid? Irid ngħid li l-Maltin kienu jibagħtu flus kbar lura lejn Malta biex jgħinu lill-familji tagħhom. U din il-parti tal-istorja tagħna. Hija minsija Malta, qatt ma jsemmulna di kemm tajna kontribuzzjoni finanzjarja kbira. Bejn perjodu ta' 14-15 sena batna lejn Malta 685 million pounds lill-ekonomija ta' Malta. Jiġifieri fi żmien qed nitkellem jien fil-50ijiet u fis-60ijiet meta Malta kienet qed tistejqer mill-problemi kbar ta' gwerra li kienu flus u għajnuna enormi. Jiġifieri dawn affarijiet joħorġu kollha mill-istorja tal-immigrazzjoni. Dak iż-żmien ukoll l-immigrazzjoni kienet miftuħa kemm għal Kanada kemm ukoll għal Awstralja. U b'hekk ħafna Maltin illi telqu għamlu l-postijiet għal dak il-Maltin illi baqgħu hemmhekk sabiex isibu aktar xogħol. Aħna bejnietna ngħidu aħna għamilna l-ispazju biex il-Maltin baqgħu jgħixu ħafna ħjar, hux veru. Imma barra li għamilna l-ispazju batna lura lejn Malta ħafna u ħafna flus biex għejna l-ekonomija ta' Malta.